Waqt il-program speċjali ma' l-kandidati għal kariga ta' deputat meċxie għal affarijiet tal partijit laburista spikka l-intervent ta' deputat pre-ministru Louis Grek. Naritnejn li għadda deputat pre-ministru reġadaħan l-uffiċju war li fl-axħar ġumat kien indispost minħabba intervent mediku. Fl-osservazzjoni li għamel li l-elezzjoni għal kariga ta' deputat meċeja l-affarijiet tal partit et turi sens ta' maturità u mux bejn il-kandidati. Un'emmen li dinja xaħġa li tawgura tajjeb anki għal maturità tal partit li n-nifsu. Iġveri turi turi kritika, turi l siġ-mentaliti li jek kemżon jessir kritika tal izbali li għamilna jessir u għed jessir fil-ftuħ. Dinja neċessarja anki biex ikollu ikonna e partit iktar sanu iktar b-saħtu. Il-deputat prim-ministru faħar il-mot li biħit let kandidati jettijatu priorita prim prim li l-prinċipi soċjal-demokratiċi. Il-prim-ministru Muscat Muskat laħal u li l-deputat Preministru li fissru bħala siħeb kruċjali biex idaħħal sens komun għawih ħafna. Nsibu bħala spalla kruċjali, specialmet vetan kunu edin fuq madwar mejda tan negozjati U għemmek jitħol il-wol ta' bnidem il-li waqatlu sokortu fil-qasam ta' n-negozju nistaw n-podġuna fil-liħdaj għan di bnidem jekk inħarsu l-inxurxin bħarsa għan iftemu u nafu dan id-dil li ġej mux tajja palin. U din iva jaw namlu ekk jaw niħduna iktar zmin jaw niħdu għamal l-ewel Il-deputant prim ministru għan li fis-sentejn li fadal il-gvern rrit kompli jahdem u jindiritza diversi temi, partikolarment il-governanza u trasparenza.